Ir-rigali tal-miliet, u ġieħ tarasa l-uħut liħal-lewa l-axħar u għostu pjaċira l-oħrajn. Fl-axħar ħadd qabel il-miliet u għal-ħafna l-axħar ċans biex jiksbu r-rigal perfetta l-eżist tagħhom, One News tkellem ma' bosta xerrija l-insertaw il-belt il-estu għall-axħar ftit qadi f'atmosfera mill-isbaħ ta' żmien il-festi. Kien hemm min daħal il-belt sempliċement għall-atmosfera tal-miliet, għaliex laħaq ħasiblu kmin hija r-rigali dis-sena? Illum ġena x-rigali, mhux x-rigali kollha, ma ġena x-likom fadlenna iżda. Għana propjament iċċiri jilna l-estajli, ġejna nieklu għaw, ġejna raw xan laqtu dal-axħar, insomma, għaw atmosfera, ġuġu it-tfal. Ġejna nduru naqra u niklu xi ħaġa wkoll, ġejna nixu naqa regali. U fuq regali ħallejtu għall-axħar jew bdejtu minn qabel? Jiena għall-axħar inħalli. Ġejna nixxu, ħadna daqsxejn l-okkażjoni l-axħar jumejn qabel il-miliet u xejk. Fuq regali bdejtu minn qabel taħsbu jew illum ġejtu? Iva, nħobbu naħsbu daqsxejn minn qabel biex nippruvaw noqtu lil kulħadd fil-familja. Staqsejna wkoll x'tip ta' rigali xtraw, b'ħafna nanniet jgħidulna li xtraw xi ġugarell lin-nepotijiet, fil-waqt li oħrajn ma qalulniex biex iżommu sigriet sabiex fihom il-miliet ituħli l-maħbubin tagħhom. Varjaw minn ħwejjeġ minn oġġetti għad-dar, nippruvaw noqtu l-gosti ta' kulħadd. U ħwejjeġ u tojs, biex li kien hemm bżonnu. Ħwejjeġ it-tfal u l-kbar jieħdu xi ħaġa tal-flus. Ħwejjeġ slippers it-tfal. Ħwejjeġ surprise ma nistax ngħidha. Ma kollox, ftit minn kollox. Skont il-bżonnijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.